Min barra li kien poeta ewlieni u prożatur, Mario Azzopardi ħadem qatih fil-qasam tat-teatru bil-sinna. Albert Marshall laqa l-istedina tagħna sabiex ikellimna fuq it-teatru f'ħajjet il-poeta magħruf bħala l-Mulej. Is-sem ta' Mario Azzopardi l-Mulej fl-istorja tat-teatru Malti hija seminali. Seminali għaliex Mario aktar milli kittieb għat-teatru huwa edukatur fil-qasam teatrali. Mario għamel xogħol imprezzabbli bħall-istudenti tat-teatru Malti u dan ma jinkludix għax dak huwa kapitlu importanti għalih xogħol li wettaq bħala il-mexxej tal-Iskola tad-Drama Nazzjonali. U Mario kien responsabbli għal l-internazzjonalizzazzjoni ta' ħafna mix-xogħol li ttella mill-istudenti tal-iskola li kienu imexxi u dan kien importanti għaliex ħafna mill-atturi żgħażagħ li jista' jkun li llum sparixxew imma wħud minnhom baqgħu għaddejjin il-barra minn xtutna. Jiena ma' Mario ħdimt b'mod intimu ħafna fit-tluħ ta' ħafna produzzjonijiet, proġetti ta' teatru edukattiv li sifru barra minn Malta flimkien ma' dawn l-istudenti għadhom fil-istadju formattiv tagħhom. Ix-xogħol li kien jagħmel Mario f'dan il-qasam u li kien idaħħalni biex nipparteċipa fil-ħolm tiegħu huma fuq diversi proġetti importanti. Fosthom insemmi xogħlijiet li kien jagħtini abbozz tal-idea tiegħu u jħalli fidi biex nevolvija ħalli intellaħħa mal-istudenti. Xogħol ieħor importanti li Mario u jien flimkien ma' għalliema oħra li kienu jgħinuh fl-Iskola tad-Drama kien xogħol ma' studenti biex jagħmlu l-eżamijiet ta' Trinity College u tal-Lambda, London Academy of Music and Dramatic Art. Dawna kienu sillabi li konna nagħmlu fl-iskola u konna nippruvaw nedew b'xogħlijiet naturalment bl-Ingliż li kienu parti essenzjali minn repertorju Malti fi traduzzjoni Ingliża għalli l-istudenti ikollhom il-materjal biex bih jidhru f'dawn l-eżamijiet ta' Trinity College u l-Lambda. Mario kien importanti wkoll fil-qasam tal-traduzzjoni teatrali, kien jisu bħala xogħol importanti li it-teatru Malti jiddakkar minn espressjonijiet teatrali barranin. U allura permezz ta' traduzzjoni Mario biex ir-repertorju tat teatru Malti jistana permezz ta' tluħ ta' kittiba importanti bħal Ibsen, per eżempju, jiġini f'moħħi, u il-Hedda Gabler u ħafna awturi oħra klassiċi li Mario kien importanti għalih li jġib il-qudiem permezz tal-ilsin Malti fit-traduzzjoni. Ngħid b'kull modestja li il-mod kif jiena kont nieħu s-sogri teatrali tiegħi kienu jogħġbuh. Mario dejjem kien ribell,
dejjem kien jaħseb barra l-kaxxa u allura jien kont noġbu. Għaliex f'dak li huwa stil, f'dak li huwa espressjoni ardita, kemm fil-qasam tat-teatru kif ukoll fil-poeżija, jiena kont kuġin tiegħu, jiena kont ħuħ għaliex flimkien ħadna s-sogri tagħna sewwa sew minn żmien il-moviment taw minn letterarju meta konna naħdmu spalla ma' spalla. U naħseb li allura il-mod kif jiena u Mario konna naraw id-dinja mhux biss letterarja imma anke privata tagħna dejjem fuq il-cutting edge, dejjem konna nieħdu s-sogri flimkien u dejjem kooperajna flimkien u konna spalla għal xulxin meta kien jiġi l-kriżi ta' kritika u nuqqas ta' aċċettazzjoni mill-udjenzi tagħna u mill-pubbliċi tagħna. U naħseb li f'dak is-sens Mario jien iddakkarna minn xulxin f'dik li espressjoni teatrali u letterarja. Il-kontribut fid-disciplini letterari u naturalment fil-espressjonijiet teatrali li ħalla wara Mario huma legat importanti għal kritika letterarja u teatrali tal-pajjiż. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.